From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-qudiesa llum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Bernard ta' Clairvaux. San Bernard abbati u għallim kbir tal-Knisja jibqa' magħruf għal kitbiet teoloġiċi u anki tri spiritwali, speċjalment fuq l-anja tal-għanijiet, il-ktieb li nsibu fit-Testament il-Qadim, u anki id-devozzjoni tiegħu lejn Omna Marija, u anki id-devozzjoni kbira li kellu lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu. Ejjew għalhekk illum nitolbu anki l-interċessjoni ta' dan il-Qaddis biex aħna fil-ħajja tagħna narfu iżjed nikbru fil-ħajja spiritwali tagħna, fir-relazzjoni tagħna ma' Omna Marija, u anki nagħtu ġieħ lill-isem imqaddes ta' Ġesu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U għal-ent kebbist lil San Bernard abbati bħeġġa kbira għal darek biex idawwal u jħeġġeġ il-Knisja tiegħek. Għatina li bit-talb tiegħu aħna nimtlew bl-Ispirtu tiegħu u ngħixu dejjem bħala uliet id-dawl. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej, jiena nqaddes ism il-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus, li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jien il-mulej, meta nuri dusiti fikom quddiem għajnejhom. Oraklu ta' Sidi il-mulej. Neħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom fartkom. U nrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida inqiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġibel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmlu fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla.
Salm responsorjali. Irrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom flimkien. Irrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Oħloq fija qalb safja u Alla, u l-Ispirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minnu l-Ispirtu qaddis tiegħek flimkien. Irrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-Spirtu qalbini wettaqni. Lil-midimbin nallem triqatek u lil-ħatjin lejk jerġgħu lura flimkien. Irrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Lilek ma joġbukx is-sagrifiċċji, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċji tiegħi o Alla hija qalb indiema, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabix o Alla. Flimkien, irrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Illum la twebsux qalbkom, iżda jisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' qabad ikellem lill-kbarat tal-qassisin u lill-Fariżej bil-parabboli u qalilhom. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu. U bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa. Imma dawk ma ridux jiġu. U reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom ejdu lill-mistednin. Ara, il-mejda tiegħi lesta. Il-barrin u l-oġiela msemna diġà maqtula u kollox lest. Ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ, min mar l-għalqa, min għan-negozju tiegħu u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat is-soldati tiegħu qeret il dawk il-qattiela u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu, il-festa mħejjija, imma lil dawk ma kienx ta' min jistedinhom għaliha. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu, ħżiena u tajbin, u s-sala mtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda u hemmhekk leħmaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ. U qallu, ħabib, dak kien ftħalt hawn m'intix liebes għall-festa. Dak dbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu, orbtulu riġleħ u jideħ u għadbuħ il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Għax ħafna huma li msejħin imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Quddiem l-Evanġelju li għadna kemm smajna, ir-riflessjoni tagħna llum għandha tkun fuq x'nagħmel jien u intom kieku xi ħadd jibatilna stedina. Stedina l-okkażjoni speċjali, dan il-każ hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq stedina ta' tieġ. Forsi l-ewwel ħaġa li tiġina frasna meta nirċievu xi stedina hija għal min forsi huwa naqra impenjat ħannara nistax fil-ġurnata
jew jekk għandi xi ħaġa oħra, jekk jienix available, jekk jienix free possibbli li jien nattendi għal din l-istedina. U hawnhekk nixtieq nagħmel l-ewwel punt tar-riflessjoni tagħna. Aħna għandna ħin għal mulej. Għax issa jkun ikolli ħin għall-impenji kollha. Barra għall-istedina speċjali tal-mulej. Pereżempju, jista' jkolli enerġija biex immur insiefer, biex nagħmel ix-shopping, biex noħroġ f'diversi okkażjonijiet. Imma mbagħad biex immur il-Knisja saqajja ngħid ma jtunix. Biex immur qudiesa ngħid ma niflaħx. Għandi ħin għal kollox barra għall-mulej. Jekk jiena daqshekk impenjat li ma nsibx il-ħin laqqas biex nitlob, impenjat iżejjed. U allura mhux inbilli nitkażaw anki b'dawn in-nies illi rrifjutaw din l-istedina fil-Vanġelu, din il-parabola illi Ġesu qed jgħid lill-qassisin u lill-Fariżej biex jispjega s-saltna ta' smewwiet, il-ħajja ta' dejjem li jixtieq itina l-mulej. Imma tajjeb li nħarsu lejn ħajjitna. Jien jekk tiġini din l-istedina biex niltaqa' mal-mulej, biex nirċivih fl-Ewkaristija, biex nipparteċipa fil-quddiesa, biex jien inkun qed insib il-ħin tat-talb, jiena x'sew wieġeb għal din l-istedina. Forsi xi ħaġa oħra li tiġina frasna meta jkollna stedina hija jekk din hix stedina li rid nonfoq xi rigal. Ġifieri hawnhekk qed issemma tieċ ovvjament tgħid issa sew mela għandi rigal ieħor, irrid nara x'se nixtri rigal jew x'se nagħti x'se tkun l-offerta li se nagħti bħala rigal għal din l-okkażjoni. Dik forsi t-tieni ħaġa li tista' tiġina frasna wkoll meta nirċievu invit. U tajjeb li npoġġu anke fis-sens spiritwali. Jien meta mmur quddiem il-mulej, jien meta nitlob, jien qed immur b'idejja vojta. Jew qed immur b'dak li l-mulej tagħni bit-talenti, bil-kwalitajiet tiegħi, bil-mod ta' ħajja li qed nipprova ngħix skont it-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. Jien għandix nofrilu lill-mulej jekk se mmur għall-okkażjoni għall-istedina illi hu qiegħed jagħmilli, jew se mmur bla rigal, b'idejja vojta. U din hija wkoll riflessjoni illi quddiem stedina nistgħu nagħmlu illi naraw jekk huwiex stedina li titlob minna li nagħtu rigal, u jekk ma nagħtix rigal, ħanati rigal ukoll bil-preżenza tiegħi billi mmur. Imma anki f'dak li huwa relazzjoni tagħna mal-mulej, jien quddiem il-mulej għandix nofrilu bħalissa, qed ngħix tajjeb, anki l-mumenti diffiċli u s-sofferenzi u l-mart u l-affarijiet li jiġu kontra, kapaċi jien nofrihomlu lill-mulej u nħallihom f'idejh. Anke jekk qed imbagħad mhix inġustizzja xi ħadd li qed jagħmel l-ħsara, kapaċi nħalli l-kawża tiegħi f'idejn il-mulej nofrilu din. Xi ħaġa oħra li tista' tiġina frasna meta nirċievu stedina hija jekk jiena għandix il-libsa adattata għall-okkażjoni, għax illum fil-Vanġelu ġver dak il-wieħed illi ma kienx liebes xieraq għall-festa, ġie mkeċċil barra. Jiena nifhem illi mhux kull ilbies huwa tajjeb għal kull imkien. Jiena nifhem li jekk ħammur qudiesa u ħammur f'ċertu ikliet u f'ċertu okkażjonijiet irid ikolli l-ilbies adattat għal dik l-okkażjoni. U forsi aħna wkoll anke fil-ħajja ta' kuljum nagħmluh da ħsieb. Imma jien meta mmur quddiem il-mulej, il-libsa tiegħi, ir-ruħ tiegħi, jien ippreparat quddiem il-mulej. Jew se nkun b'libsa tal-mistħija għax hemm in-nuqqasijiet, għax hemm id-djufijiet li l-mulej lest li jaħfirli, imma rrid inkun kapaċi naħdem fuqhom u rrid inkun kapaċi nindem minnhom u jiddispjaċini u nitlob il-grazzja ta' Alla wkoll biex issaffini. Ma jien bliema libsa qed immur għal din l-okkażjoni, għal din l-istedina.
U l-aħħar ħaġa, l-aħħar riflessjoni wkoll li forsi tiġina f'moħħna meta tirċievi stedina, isma' jien semmur jew mhux semmur. Id-deċiżjoni. Id-deċiżjoni jew x'semmur. Għax jekk irrid inġib skuża bħalma ġabu anki dawn tal-Evanġelju li smajna, u minn l-għalqa, u minn għal-negozju, u minn għax-marriċ, u minn hekk. Jekk irrid insib skuża, se nsib skuża u xi kultant skuża valida wkoll biex jien ma mmurx għal dik l-istedina. U allura nagħmlu din il-mistoqsija, isma' jiena nilqaħħa l-istedina li għamilli Ġesu. Qed nipprova ngħid iva lil Ġesu f'dak li jrid minni. Qed nipprova ngħid iva għal dak li qed isejjaħli għalih. Qed ngħid iva għal din l-istedina fil-ħajja tiegħi id-deċiżjoni. U anke meta d-deċiżjoni tkun iva u mmur, jien nista' mmur sempliċiment preżenti u nista' nkun preżenti u attiv. Li jien nipparteċipa b'mod sħiħ f'dik il-festa, f'dak it-tieġ, f'dik l-okkażjoni. Ejjew għalhekk nissaqsu lil nfusna. Dik ikun irċievu din l-istedina min-naħa tal-mulej illum fil-ħajja tagħna, fil-mument preżenti. X'se tkun it-tweġiba tiegħi u tiegħek? X'se tkun id-deċiżjoni tagħna? Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, inti rid li San Bernard jaħdem bla għeda għal ġid tas-sewwa. Ieqaf mal-Knisja tiegħek hija u twaslilna u tallimna il-veritajiet tal-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Ġesu, inti sejjaħt lil San Bernard biex jaħdem atti ġdid tal-poplu tiegħek. Għati ħajja ġdida lil poplu tiegħek f'pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Ġesu, inti bat lil San Bernard fl-Ewropa kollha jħabbrek għal paċi u għall-għaqda. Qawwi fostna l-ispirtu tal-kmandament tiegħek tal-imħabba biex inbedu minna kull firda, kull ejra, kull mibeda u kull inkwiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Ġesu, inti rid li San Bernard juri it-triq tas-sewwa lil ħafna. Arrafna l-modijiet tiegħek u mexxina fis-sewwa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Ġesu Kristu, iben Alla l-ħajjel għat-talb li qed nagħmlulek illum u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija li t-tifħir tagħha San Bernard xerdu ma' kullimkien għatina li neħilsu mid-denità issa u ngawdu lena fi żmien li ġej. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Fil-kobor tiegħek mulej se nofrulek is-sagrament tal-għaqda u s-sliem. Aħna u nġeddu t-tifkira ta' San Bernard Abbati, magħrufa t-talim u l-ħidma tiegħu u għad ħabrik bla għeda biex iġib il-għaqda fost il-membri kollha tal-Knisja tiegħek. Bi Kristus idna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba is-saltna ta' smewwiet
jixraq infaħru lilek għall-providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija inti terġa' ssejjaħ lill-bniedem għall-qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u flimkien intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħa l-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Eljun, mal-isqfijiet Charles, Anton u Joe u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħen jindawk mistiedna l-din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li nitwet u dejjem bil-qawwa ta' tqarbina mqazza li għamilna fiċ-ċelebrazzjoni ta' San Bernard Abbati biex bis-saħħa tal-eżempji tiegħu u fid-dawl ta' twissijiet tiegħu nitkebsu bl-imħabba ta' Kristu il-verb tiegħek magħmul bniedem li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrina dnubietna bħalma naffri minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Affrinna dnubietna bħalma naffri minnu ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidrililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollha kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tara. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitanu l-ispirt ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paolo Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. San Bernard. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li repetilna il-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla, fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.